Dak li ser namlu u dak li nistaw namlu jiddependi minn dak illi ser tamel int. Uħroċ i vota li l-Partit Nazjonalista fit-tminja ta' ġunju ħalli fidejna biex intuk t -bex li ixraqlek imma u kol biex inkomplu natu partit iktar saħtu biex ikun il-vuċi tijak. Dan l kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek waq diskussjoni politika li saret finna nadur Pħala parti mill ħidma tal-Partit Nazjonalista għal-Awdex għalix il-Partit Nazjonalista dejjem kellu għatandu l-Awdex fit-ċentru tal-ħidma tijaw. Bernard Grek insista l-Gvern immeċi min Robert Abela nesa kompletament l-Awdex binnu għasta i pjanar f setturi u komplaj i -berba flus il-poplu sabiex il-qalba fiħdan il-Partit Laburista i jitħansru b'konsegwenza ta' dan spiċċat titarra il kwalità tal-ħajja tal-awċin. Dan huwa gvern illi ma jippjanax. U mhux tal-li ma jippjanax, tal-li berba flus il-poplu biex huma u toma dwarom ikomplu jithanzru u jistanew. Bernard Grek tkellem fuq il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista għal aħjar sabiex is-servizz fl-isparijiet jibqa' ta' kwalità u mhux jintesa kif seħħ taħt il-Gvern ta' Roberta Bela. Ijat jifem Roberta Bela illi ijat jilab mal-ħajja tan-nies. Mela għandek il-konnettività illi hija sejra lura għaliex flok tistenna ftit minuti tistenna diversi sejat. Taqsam meta taqsam imbaħt għandek serviz ta' sahha, li s li minn kejja u s-sagrifiċi tal-ħaddima kolla, l-professjonisti kolla, unsel milom minnaw, s-fortunatament, għallix il-gvern jibqa jimpika u jixxaxħax ma lawċin, ma jkunux ed-dinjatu s-servizzi kolla possibli. Il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Gregg fakkar fil mweda tal-Partit Nazjonalista li jimbena sbtar ġdijt fawdex għalix lawċin u ma ċentru tal-politika tal-Partit Nazjonalista. Dam kunt larju ma dak li għal il-gvern laburista e kif snin u jad sbtar mentali ġdijt tal-kura psikjatrika akuta il-Ministru tas-Saha Ġowetjen is-samela ċara li dan l-sbtar mux sejkun etisir. Bernard Gregg tkellem ukoll fuq il-pożizzjoni tal-Gvern dwar il-pensjonijiet li ħol qod tħassib Meta f'tiġranet il-Ministru Michael Falzon matax garantija li f'zmin 20-30 sena ser tkun garantita. Minnkeja l-Laber kien wijed li din tal-pensionijiet jeraġuni oħna wara l-pjan li nġiebu ħafna barranin f'pajizna. Il-ħazin għadniħ kollu għax bizzjedha fil-popolazzjoni għabbew l-infrastruttura, toro l-isptar, il-sistemi tal-iskart, il l-ilma l-aeroport, l-spazji publiċi. Imma dak li suppos tajna l-frott minnu li konna l-garanzija tal pensjoniet dak ma kellomx il-ħila jamlu. F'din l politka politika Bernard Gregg fakkaru kol fil-vot li t fil-parlament il-ħamis li jadda kontra l-mozzjoni mbresq għamil-partijt nazjonalista fejn il-gvern mblokka l-responsabilta politika u dar boħra baħat maġġar l-responsabilta politika traġedja li kienet seħed f'kordin u li fija il efħajtu iz 20 sena ġampun Sofija.